Konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta ġiet imnedija skema li se tkun qed tipprovdi tablet għal kull sajjied. Dan il-proġett innovattiv li b'investiment qawwi se jkun qed jiffaċilita l-ħidma tas-sajjieda Maltin u Għawċin u qed jservi għal skop ta' riċerka biex din l-industrija tant importanti issir iżjed sostenibbli fi żmien li ġej. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd ħabru li kull sajjied irreġistrat mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura se jingħata tablet waterproof. Mammar Bepp li ser tagħti l-opportunità lis-sajjieda biex jagħmlu użu minn numru ta' servizzi differenti. Dan se jkun qed isir permezz ta' fondi Ewropej minn pakkett sħiħ ta' 330 miljun euro li se jiġu allokati għad-dajes tas-sajjieda bl-użu tal-GPRS u għodod diġitali oħrajn bħall-użu tat-tablets. Fil-fatt is-sajjieda professjonali se jingħataw tablets biex ikunu jistgħu jirreġistraw id-dajes tagħhom biex ukoll jgħaddu tarif u dejta importanti dwar il-qabdiet tagħhom. B'hekk permezz ta' riċerka li ssir ikunu jistgħu wkoll jiġu protetti speċi partikolari ta' ħut fl-ibħra territorjali tagħna. Sa din it-tant Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega kif bl-użu tal-Fondi Ewropej qed ikomplu jinvestu fis-sajjieda lokali. Din id-darba billi qed jipprovdulhom għodod diġitali li se jħaffu l-proċessi eżistenti li bħalissa jgħaddu minnu s-sajjieda filwaqt li titejjeb il-komunikazzjoni bejniethom u bejn id-Dipartiment tas-Sajd. Dawn huma fondi Ewropej importanti ħafna, fondi Ewropej għaliex imorru direttament fil-qalba ta' dak li aħna sejħulhom fondi Ewropej tan-nies għax dawn jużawhom is-sajjieda settur partikolari fis-soċjetà tagħna, settur li aħna rridu nipproteġuh għax aħna bħala gvern nafu s-sajd kemm huwa apparti huwa xogħol tradizzjonali kemm hu xogħol illi iġib ġid ekonomiku lejn dan il-pajjiż u ħa nimmodernizzaw. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd iddeskriviet din l-inizjattiva bħala parti mill-istrateġija ta' diġitalizzazzjoni li qed iwettaq il-Gvern fis-settur tas-sajd. B'dawn l-għodda ġodda d-Dipartiment se jkun qed jaqdi l-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tas-sajjieda b'mod sostenibbli u effettiv. Hija komplit li permezz ta' din is-sistema se tkun tista' tinġabar ukoll informazzjoni xjentifika. Dan it-tamir teknoloġiku din it-tablet se tkun il-pass li jmiss fis-settur tas-sajd. Se jkun qed jiffaċilita l-ħajja tas-sajjieda tagħna x'aħna nafu kemm is-sajjieda jiġu bżonn servizzi differenti mid-dipartiment u għaldaqstant issa minflok ikollhom imorru direttament mod fiżikali b'diversi karti sabiex jieħdu diversi servizzi se jkunu qegħdin jagħmlu dan permezz tat-tablet.